Min nhar il-ħadd li ġej jekk tatuna l-fiduċja, Gvern Nazzjonalista jagħti wiċċ ġdid lil Għawdex li fih jingħata nifs ġdid l-intrapriżi żgħar f'Għawdex, iż-żgħażagħ isibu impjieg f'Għawdex u l-isptar ta' Għawdex jingħata lura lil Lawċin. Hekk saħaq il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għall-ħidma tal-Partit Beppe Fenek Adami meta kien qed jindirizza l-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista f'Għawdex. Li minn nhar il-ħadd li ġej aħna kommessi li kemm il-darba ttuna il-fiduċja tagħkom, aħna nroddu lura il-fiduċja f'ħidma kontinwa biex iva l-impriżi żgħar f'Għawdex jiffjorixxi, biex iva Lawċin isibu x-xogħol f'Għawdex, biex iva lill-anzjani Għawdex nżidulhom il-pensjonijiet, biex iva nieħdu l-isptar lura u narġgħu nrodduh lilkom. Biex iva mill-kliem naddu għal-fatti u nibdow ix-xogħol għal-mina bej Għawdex u Malta. Biex iva il-Għawdex nagħmluh reġjun li jikkwalifika għal miljuni ta' fondi mill-Unjoni Ewropea biex nibdlu wiċċ Għawdex mill-ġdid. Beppe Fenek Adami tkellem dwar il-wedi ta' Muscat tal-Għawdex, wedi li ma twettqux fosthom dik tal-Kazino, tal-Qorti f'Għawdex, id-dar tal-Anzjani, il-Jott Marina, il-Fast Ferry Service u l-Mina ta' Għawdex. Mario De Marco, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal-ħidma fil-Parlament, qal li qudiemna għandna għażla ċara. U s-sibt iridu niddeċiedu jekk is-sewwa jirbaħx fuq il-gide. Is-sibt iridu niddeċiedu jekk tilbaħx it-tmexxija nadifa ta' Simon Busuttil jew il-korruzzjoni ta' Joseph Muscat. Is-sibt irridu il-koll niddeċiedu jekk jirbaħx Joseph Muscat jew jirbaħx pajjiżna u l-valur tas-sewwa. Mario De Marco fakkar li Muscat żarma l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, farrak il-korp tal-Pulizija u mexxa l-pajjiż f'koalizzjoni ta' korruzzjoni. Iż-żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista b'umiltà talbu skuża l-Lawċin għall-iżbalji li wettaq Gvern Nazzjonalista u wrew li l-Partit Nazzjonalista tgħallem mill-iżbalji tiegħu. Il-mexxej tal-Partit Demokratiku Marlin Farrugia qalet li l-għażla qudiem il-poplu Malti hija bejn il-Forza Nazzjonali li bniet sptarijiet state of the art u l-Gvern Laburista li bih l-isptarijiet. Bejn il-Forza Nazzjonali li bniet Power Station u Gvern Laburista li bena Power Station u bieħħa. Bejn il-Forza Nazzjonali li ġabet iċ-ċittadinanza tal-Unjoni Ewropea u Gvern Laburista li bih iċ-ċittadinanza. Hija tenniet li l-kaċċaturi u n-nassaba huma rashom mistrieħa mill-Forza Nazzjonali u tenniet li mhux se jsir referendum ieħor. Hija tindirizza lil Laburisti ġenwini Marlin Farrugia fakret illi Muscat kisser dak kollu li bnew gvernijiet Laburisti oħrajn. Konna nifirħu tant meta il-mexxejja Laburisti ta' qabel da kien jagħmel xi ħaġa li tagħti ċans il-qudiem il-ħaddiem iqum fuq saqajh, imma l-aħwa Laburisti da bih kollox imissu jisti dak kollu li għamlu boffaw minn dof kisser kollox. Nhar il-ħamis, il-Partit Nazzjonalista jorganizza mass meeting ieħor fuq il-Fosos li jġib fit-tmiema din il-kampanja elettorali.